Is-sena tal-pandemija kienet waħda li poġġiet sfidi kbar fuq l-ajruport internazzjonali tagħna u l-2020 kienet l-ewwel sena li għalqet bit-telf minn meta l-ajruport kien privatizzat fl-2002. Lemma jħabbar li dħul totali ġenerat mill-grupp tul is-sena li għaddiet naqas bi 68 miljun euro jew bi 68% meta mqabbel mal-2019. Fis-qarrija lemma qalet li l-pandemija tal-COVID-19 waslet għal tnaqqis ta' aktar minn 76% fin-numru ta' passiġġieri li għaddew mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta fl-2020 meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Dan it-tnaqqis wassal għall riżultat ta' traffiku bl-ajru sa mill-privatizzazzjoni tal-ajruport fl-2002. Kienet ukoll l-ewwel sena li ngħalqet bit-telf minn dakinhar l-hawn. Il-kap eżekuttiv tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta Alan Borg qal li riżultati eċċellenti li kiseb l-ajruport qabel l-2020 issarfu f'reżiljenza li għenet ikunu ffaċċati l-isfidi bla preċedent tas-sena li għaddiet. Minħabba li l-inċertezza qed tkompli tiddomina l-industrija tal-avjazzjoni jeħtieġ li nkomplu nkunu kawti fil-waqt li naċċertaw li nkunu lesti għal meta l-industrija tibda tirkupra. Stqarr Alan Borg. Ir-riżultati juru wkoll li permezz ta' programm ta' tnaqqis fl-ispejjeż l-MIA irnexxilha tbaxxi n-nefqa totali tagħha għal kważi 27 miljun euro.